Ftit jiem biss wara l-intlaħaq ftehim bejn il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel u l-Ministeru tas-Saħħa dwar il-ftehim settorali għall-infermiera, illum l-emjuament tad-direttivi ġodda lill-infermiera li jaħdmu fit-teatri prinċipali tal-operazzjonijiet. Dan qed isir wara li l-infermiera li jaħdmu f'dawn it-teatri ilhom sentejn jaħdmu biksur tar-regoli tal-isptar stess. Dan qed jiġri minħabba nuqqas fin-numru ta' infermiera li qed isarraf f'xogħol eżaġerat għall-infermiera li hemm, kif ukoll għal operazzjonijiet fejn qed ikun hemm inqas infermiera jassistu milli suppost. Dan qiegħed isir b'detriment għas-sigurtà tal-pazjent u għas-saħħa tal-infermiera nfushom. Għaldaqstant l-emjuament tat lista ta' 10 direttivi li mistennija jolqtu madwar 190 infermier u li fost oħrajn jitolbu lil ħaddiema membri tagħha sabiex ma jassistux f'operazzjonijiet sakemm ma jkunx hemm infermiera kemm suppost. Dawn id-direttivi japplikaw ukoll għall-infermiera tal-anesteżija u li jkunu qed jassistu pazjenti wara li joħorġu mit-teatru u jkunu qegħdin jirkupraw. L-istess se jiġri f'operazzjonijiet pedjatriċi fejn suppost li jkun hemm infermier ma' kull tifel jew tifla li tkun qed tirkupra. Colin Gallia, Segretarju Ġenerali tal-MUMN, qal lin-Net News li din is-sitwazzjoni kienet ilha għaddejja sentejn u li l-Union ma setax tibqa' taċċetta s-sitwazzjoni li kienet qed toħloq periklu bla bżonn lill-pazjent u frustrazzjoni qawwejja lill-infermiera.